Irridu illi fejn tidħol partikolarment it-taxxa dawn in-negozji, partikolarment negozji żgħar u medji, ikollhom tassew level playing field u Partit Nazzjonalista fil-Gvern qiegħed iwieħed illi se jkun qed jara li se jkun hemm taxxa ġusta għal dawn in-negozji. Qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara li jagħmel fabbrika tal-Amara f'Bulebel wara li ftit tal-ġimgħat ilu l-Partit Nazzjonalista tkellem b'mod ċar dwar it-tassazzjoni u s-sistema fiskali. Fil-fatt il-Partit Nazzjonalista jrid li jibni sistema ta' tassazzjoni li tkun ġusta u ma tiddiskriminax kontra negozji Maltin, fil-waqt li tkun mibnija fuq prinċipji li jinċentivaw lill-intrapriżi jinvestu dejjem aktar fil-ħaddiema u l-operat tagħhom. Aħna rridu li kull negozju f'Malta u għawdex jirnexxi jifjorixxi jimxi l-qoddim u jikber. Il-Partit Nazzjonalista jrid li l-mudell ta' tassazzjoni ta' pajjiżna ikompli jiġi modernizzat sabiex il-Gvern ikun jista' jiġġenera aktar dħul fil-waqt li jżomm il-pis tat-taxxi fuq il-familji Maltin u Għawċin baxx kemm jista' jkun. Il-Partit Nazzjonalista jrid ukoll jiffoka aktar fuq investiment kapitali kif ukoll inaqqas l-infiq fi spejjeż li jistgħu jiġu evitati. Matul din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista mhux biss dar il-fabbrika iżda rax ħidma jirrikjedi dan ix-xogħol tal-Amara, kif ukoll tkellem mal-ħaddiema u s-sit ta' dan in-negozju sabiex jara li ma' sfidi qed jaffaċċjaw sfidi anke relatati mal-COVID-19. Bernard Grech kien akkumpanjat mill-membri tal-Forum SMEs tal-Partit Nazzjonalista.